Id-domandi dwar dak li qed jiġri fl-industrija tal-films huma bosta, speċjalment wara li sar maruf illi l-gvern ħareġ miljuni kbar għal ta' Hollywood fil-waqt li l-filmmakers lokali qed jitħallew b'dak li jibqa'. Propju għalhekk ħafna qed kif se nkunu ċerti li Malta qed valur tal-flus li qed u kif se nkunu ċerti li l-100 miljon euro li suppost jintefqu u f'Malta mill-kumpaniji internazjonali et jintef u tassew f'pajizna. Dawn u moħut mill-mistoqsijiet li staqsa l-editorjal tal-gazzetta Malta Business Weekly illi insista kif il-gvern muetjati ebda risposta u lanqas il komissjoni tal-Films. L-editurja me referenza l-istqarrija li l-Kummissarju tal-Films Jo Hangrek għamel fuq il-pagġna tijaw ta' Facebook fejn prova jġustifika il-mod kif topera s-sistema għal kem il-Molta Business Weekly, tinsisti li grek ma kien konvinċenti xejn. L-editorjali rimarka u koll fuq il-fat li jus bieċa jitkellem pala politiku u mux pala kommissarju. L-editorjal fakkar li l-produtturi lokali li produċu l-films edin jihdu għammond vera zaħir ta' fondi, meta dawn ħaqom jihdu ferm aktar. Dawn fil-waqt li jifakkar kif dawn il-miljoni kolla li jina l ta' Hollywood setan benas b'tar jihur tal-onkoloġija jew ja imbnew tlet skejjel ġodda. Waqt li jirrimarka wkoll kif tlet ministri differenti kellhom budget li kien inqas mill-miljuni allokati għall-iskema ta' rifużjoni tat-taxxi lill-kumpaniji tal-films.